F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu l-art f'Ġenezzaret u rabtu d-dgħajsa max-xatt. Nislu mid-dgħajsa u n-nies minnu fih ħarfuh u marru jiġru ma' dawk l-inħawi kollha u bdew iġorru il-morda fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu li qiegħed. Kull fejn kien jidħol firħula bliet jew kampanja kienu jqedu il-morda fil-pjazzett u jitolbuh iħallihom imissu imqar tarf il-mantar u dawk kollha li kienu jmissuh kienu jfiequ. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Through endless years of slavery, our heart's desire is to... Ant min tmur bit-toqol u l-problemi tiegħek. Bosta fi żmien Ġesu għarfu li hu kellu s-seta li jfarraġ u jfejjaq u għalhekk kienu jagħmlu minn kollox biex jersqu lejh u jirċievu dan il-fejqan. Fih raw li bħalu ħadd aktar jew ħadd qabel ma kien jagħmel dawn l-ġubijiet kollha. Ġesu min-naħa tiegħu kien jilqa' lil kulħadd, nies minn pajjiżu u saħansitra nies oħra li ma kellhomx l-istess twemmin tiegħu. Kien ifejjaqhom wieħed wieħed u waħda waħda. Kien imisshom u kien jagħtihom tama u ħajja ġdida bit-talim tiegħu u bih innifsu. Inti tħallih lil Ġesu ikun il-mulej u dak li jfejjaq il-ħajja tiegħek, il-familja u l-komunità. Ersaq lejh bil-fidi li hu jistenna minnek. Il-qawwa ta' Alla li jfejqek tatik lura mhux biss is-saħħa, imma biex tgħix f'servizz attiv u tieħu ħsieb tal-oħrajn. M'hemm l-ebda problema li hu ma jridx jgħinek fiha u m'hemm l-ebda ħaġa li żommna il-sira li mhix kapaċi jeħlisna minnha. Inti tmur bil-problemi tiegħek għandu fiduċja kompleta fih li hu ser jgħinek. Mulej Ġesu, għandek tinsab il-qawwa li teħlisna u tfejjaqna. M'hemm l-ebda problema jew irbit li int m'intix kapaċi tirbaħ fuqu. Eħlisni biex inkun nista' nservik bil-ferħ u biex inħobb u nservi lill-oħrajn b'ġenerożità. Għażiża Marija, Sultana tal-ħolqien kollu, idħol għalija int bit-talb qawwi tiegħek biex jiena ngħix b'mod sħiħ wara ibnek fil-kumpanija tiegħek. Amen.
people cry through endless years of slavery. Our heart's desire is to be free. Chosen ones. The Lamb has now been sacrificed. His blood is sprinkled on our lives. With outstretched arm and mighty hand, come lead us to the promised land.